Lilin mill-eżitu tal-ġuri ta' Jorgen Fenech din hija ferita li ħallit marka fuq il-pajjiż. Sostna dan it-teologu u lecturer fl-Università ta' Malta Fader René Camilleri fil-kitba tiegħu fit-Times of Malta fejn irrifletta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u l-effetti li dan ħalla fuq il-pajjiż. Taħt it-titolu tal-artiklu The Judas Syndrome, Camilleri argumenta li rispettivament minn se jkun l-eżitu tal-ġuri Malta diġà għaddiet minn esperjenza li ħallit ferita profonda fis-soċjetà u saħaq illi m'għandux ikun il-pajjiż illi jalaq dan il-kapitlu jimxi l-qudiem fil-fema tiegħu il-kwistjoni tmur lil minn persuna waħda u għandha titqies bħala falliment wiesa tas-sistema. Fader René Camilleri qal li huwa possibbli li persuna waħda tinżamm responsabbli fit-tmiem il-proċess ġudizzjarju, iżda ħtija ma tistax tkun esklusivament fuq persuna waħda, dan apparti li staqsa wkoll jekk is-soċjetà sħiħa kienitx b'xi mod jew ieħor parti minn dan il-falliment. U semma fost l-oħrajn ir-rakkont ta' Ġuda bħala punt ta' riflessjoni fejn saħaq fuq it-tradiment u jgħid illi bħalma jista' jkun hemm persuna illi titradixxi l-fiduċja tal-oħrajn jista' jkun hemm ukoll komunità sħiħa illi tonqos milli taraf dak li jkun qed jiġri madwarha u jsemmi wkoll il-fatt illi Malta għandha wirt kulturali u tradizzjonijiet b'saħħithom iżda jwissi li dawn m'għandhomx jintużaw biex jinħabba l-fatt li hemm problemi serji li jeħtieġu jiġu indirizzati, tant illi fisser kif il-pajjiż għandu bżonn nies ta' rieda tajba fil-Parlament, fil-Gvern, fil-ħajja pubblika u fuq sma oħra tas-soċjetà. Nies li ma jibżawx jikkonfrontaw il-ħażen u jaħdmu biex Malta timxi l qudiem. Skontu, wara li jintemm il-ġuri, il-pajjiż se jkollu jaffaċċja mumenti li fih iridu jingħataw tweġibiet. Dak il-mument, jgħid Fader René Camilleri, għandu jintuża biex Malta tirrifletti fuq dak li verament ġara fl-aħħar snin. Intant huwa għalaq billi appella għal aktar umiltà u biex is-soċjetà terġa' tibda mill-affarijiet bażiċi. B'Camilleri jisħaq illi meta l-affarijiet imorru ħażin, l-għażla għandha tkun illi l-pajjiż jieqaf jirrifletti u jerġa' isaħħaħ is-sens ta' umanità tiegħu. Il-messaġġ tiegħu li l-ġuri jista' jkollu l-eżitu tiegħu iżda l-ferita li ħalliet din l-istorja fuq il-pajjiż ma tispiċċax mal-aħħar sentenza tal-qorti.